Jissuktaw il-problemi għal Gozo Channel kif illum il-ħadd il-traġitti bejn iż-żewġ gżejjer qegħdin isiru vapur wieħed l-MV Gawdos dan wara illi l-MV Malta jinsab għat-tiswija fil-port tal-Imġar u kif tistgħu taraw warajja qed jaħdem l-MV Gawdos u bat fil-port tal-Imġar l-MV Malta. Din kienet is-sitwazzjoni matul in-nofsinhar tal-ħadd filgħodu bil-Gozo Channel topera biss bliżar vapur illi jesa 72 karozza l-MV Gawdos. Bosta kienu dawk li jagħmlu ħin twil jistennew sabiex jaqbdu l-vapur kemm minn Malta kif ukoll mill-Imġar Għawdex. Wara li One News fil-bulettin tar-radju ta' nofsinhar neqsin kwart irrapporta kif l-MV Malta jinsab wieqa fl-Imġar, sorsi qrib il-kumpanija Gozo Channel għalunna illi ttieħdet deċiżjoni sabiex jibda jintuża l-MV Malta ħalli ma jiffaċċjawx ilmenti. Għalkemm din għenet fis-sitwazzjoni xorta ma setax jintuża fil-massimu tiegħu minħabba li l-karozzi abbord kellhom idawru fuq il-vapur stess ħalli l-karozzi jitlu u joħorġu mill-istess naħa. Din hija issa s-sitwazzjoni l-ħadd wara nofsinhar hekk kif reġa' daħal fis-servizz l-MV Malta. Madankollu kif tistgħu taraw l-MV Malta qed jaħdem b'rampa waħda kif il-ħsara għadha ma sewwitx iżda xorta waħda il-kumpanija ddeċidiet illi iddaħħal dan il-vapur lura fis-servizz. Dan kien ikkonfermat ukoll minn ħaddiem tal-Gozo Channel meta għamilna kuntatt mal-kumpanija sabiex naraw x'inhi s-sitwazzjoni. Il-Malta da biex kappa b'rampa waħda dik, One News issibt ir-rapporta kif filgħodu żviluppat ħsara fir-rampa tal-karozzi tal-MV Malta. Aktar tard issibt il-Gozo Channel fi stqarrija konfermat dan iżda qalet ukoll illi ħsarat se jitranġaw fl-inqas żmien possibbli u s-servizz jiġi għan-normal. Iżda 24 sija wara li ħarġet din l-istqarrija, ir-rampa kienet għadha bi ħsara. Sa hemm il-problema tar-rampa? Ajwa, l-rampa għastet il-pompa l-bira di. Dan kollu fl-istess waqt li t-tielet vapur disponibbli l-MV ta' Pinu għadu fit-tarzna wara li x-xogħol fuq waqa' blura bi 15 u mhux se jidħol lura fis-servizz qabel nhar l-erba'.